Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn jien u Lino llum ħanitkellmu fuq waħda mill-ħwawar li żjed popolari li nsibu fil-kċina. Nafuha bl-Ingliż bħala rosemary, bil-Malti clean. Clean, ejba. Kif għadt inti popolari, u għedha ssir iktar popolari, tintuża ħafna fil-kċina. Din hija pjanta li ma tridx kura speċjali, kulħadd jista' jkabbara. Pjanta mediterranja, tikber f'kwalinkwa ħamrija. La trid tisqija regolari, fis-sens kemm tqabbada trid tieħu ħsiebha u la fertilizzant tikber f'kull terran. Sewwa, u faċli tnissel minnha. Issa biex tnissel pereżempju tissib dak fera ħadra, ħana nagħti eżempju hawnhekk. Sewwa, tneħħilha dal-weraq taw taħtek u tagħmilha ġo tazza bl-ilma. Għandek sakemm tara tibda tarmi u kull jumejn tibdilha l-ilma u tgħaddosa fl-ilma sewwa ġo tazza. U meta mbagħad tara li ħarġu l-eruq, tagħmilha ġo pot żgħira. Issa din kważi waslet biex tkabrilha l-pott dil-pjanta għax diġà qiegħda tikber. Issa kif għadd tista' tuża kwalinkwa ħamrija. Mhix delikata xejn. Għax hija bħala pjanta fil-fatt kienet tikber f'Malta, hija tikber Malta naturali fis-salvaġġ. Ekku, għalhekk għandna li klin aħna. Sewwa, msemmija għalih. Iva, kif għadt inti pjanta salvaġġa. Allura kulħadd jista' jkabbara u tikber f'kwalinkwa ambjent. Trid ammont ta' xemx, sewwa, imma kura minima. U minnha fija isa tkeċċi l-ħedewwa l-irwejja li tagħmel, allura ma tantx għandha bżonn l-attenzjoni. Fatt ir-rieħa tagħha hawnhekk diġà il-fwejjaħ kollu li ħirġin minnha. Iva, u għalhekk tintuża partikolarment ma' tiġiġ pereżempju, u anke ma' nissalati. Jiena ma tiġix ma nużaħiex. Għandek gosti speċjali, apparti. Iva, imma dana min ikun dilettant, tajjeb li jżommu għandha d-dar, tanka ġo ħoġor ta' tieqa. Sintenti di tikber tieħu ħsiebha taxtilha, għax inkella kif taqbattejt, issir arbuxell. Arbuxell. Teknikament mela s-suġġeriment tiegħek forsi huwa meta tibda tikber tista' tqaċċat tkabbar il-biċċiet u tagħtihom forsi lil sħabek. Tista' iva, tista' kif għadt dan il-prinċipju speċi tnissel minnha u iva jkollok tqassam jew tkattar. U ddum tgħaddi perennial ta' mhux minn sena l-oħra tibqa' m'għandekx għalfejn tibdel għall-pjanta ta' miżdida, tieħu numru ta' snin minnha. Misirija pjanta illi mhux bħal xita illi jikbru. Minn sena l-sena tibqa' l-istess waħda. U inti jkollok tnissel ġdid, forsi tkun trid ġeddida speċi wara 3 snin, tgħid nagħmel dik ġdida. U faċli. U bħala pot kemm għandu jkun kbir? Il-pot titkabbar, diġi ġewwa biex kif inhi jara lesta biex tinqaleb sewwa, allura titkabrilha. Skont kemm tħallija tikber inti mbagħad imma tiflaħ pot kbira di ta' jiġifieri irid ikollok diametru ta' 30 centimetru jiġifieri, u irid ikollok il-pis ukoll għax kif għadd hija arbuxell. Għandha bżonn l-eruq. Għandha bżonn. U ilma? Minima ta' kważi sakemm tqabbada tajjeb li iżomm l-artu mduża, il-ħamrija mduża. Imma mbagħad kważi tara li x-xotta mhux daqshekk spiss. Għax hija mdorrija fil-salvaġġ. Baw diversi danaw ħwawar mediterrani li jikbru l-istess jew iridu l-istess attenzjoni speċi. Mela, grazzi lin. Interessanti ħafna li xekk kull min ikun irid ftit clean rosemary friska kemm jista' jkollu l-pjanta hemmhekk jaqbad jaqaċċa ftit jitfaħħom waqt li qed isajjar. U dak is-sodisfazzjon tal-li tagħmel id-dar l-ewwel nett kif għadd ma jridu kura speċjali xejn. U l-kumdità li ġib xi ħaġa friska u sabiħ is-sodisfazzjon tal-li tagħmel. Grazzi ħafna lin dejjem tal-informazzjoni. Jiena nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.